Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ġie inawgurat outdoor gym ġdid fi spazju rikreattiv fil-qalba tal-lokalità ta' Ħallija. Dan il-proġett ġie finanzjat minn fondi ta' diviżjoni tal-Gvern lokali permezz tal-iskema Finanzjament ta' proġetti kapitali, aċċessibilità u mobilità. Fl-istess spazju bl-isem ta' ġnien ċentru rikreattiv hemm ukoll bandli illi għadhom kif tlestew fihom xogħlijiet ta' tiġdid u twaħħal ta' ġdid sabiex it-tfal ikollhom post aktar modern u bla perikli fejn jilagħbu. Dan il-proġett kien jinkludi tibdil tat-tamir tal-lob tal-bandli flimkien ma' pavimentar ġdid ta' materjal apposta biex ikun konformi mal-istandards tas-saħħa u s-sigurtà ta' dawk li jużawh. Il-post sar aktar sigur, attrajenti u fl-istess ħin jirrispetta aktar l-ambjent tal-madwar. Dan l-investiment sar permezz ta' finanzjament mill-iskema Finanzjament tal-Iżvilupp u titjib fil-kundizzjonijiet tal-playing fields. L-investiment totali fi ġnien ċentru rikreattiv jammonta ftit aktar minn 50,000 euro. Waqt li ringrazzja l-ħidma tal-Gvern, is-Sindku ta' Ħallija Entni Dalli qal li permezz ta' fondi mogħtija mill-Gvern setet tkompli tissebbaħ il-lokalità ta' Ħallija. Aħna dawn l-inizjattivi rriduhom u iktar ma joħorġu iktar nibqa' napplika bħala kunsill lokali għax ir-raħal jieħu atmosfera oħra u kif qed fid-diskors tiegħi hawnhekk kemm l-anzjani, il-familji jistgħu jgawdu, jiġu jgawdu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ċivelli qalet li dan il-Gvern kommessi li jkompli jinvesti f'aktar spazji ħodor u ta' rikreazzjoni fil-lokalitajiet Maltin u Għawċin. Is-Segretarju Parlamentari Ċivelli spjegat li permezz ta' proġetti bħal dawn fil-qalba tal-lokalitajiet, il-Kunsilli Lokali qed jikkumplimentaw u jsostnu l-ħidma tal-Gvern favur spazji rikreattivi ħodor u ambjent aħjar. Qed naraw areas fil-lokalità viċin in-nies sabiex ikunu l-familji Maltin u Għawċin li jgawdu minn spazji miftuħa, spazji aktar ħodor sabiex iqattaw flimkien ħin ta' kwalità, ħin ta' rikreazzjoni mal-familja tagħhom. Intant, il-Kunsill Lokali ta' Ħallija benefika minn skema oħra tal-Gvern li permezz tagħha fil-ġimgħat li ġejjin ser jibda x-xogħol ta' restawr fuq il-Funtana li tinsab bis-swit dan l-ispazju.